Intervista se tiġi mwassla lilkom minn Beauty Wisdom u Game Breaker. Antonello Belli selmilkom u jilqakom ma' 53 episodju mis-sensiela l-intervista. Qabel xejn nixtieq li fisem it-tim tal-Kamra Sportiva niskuża ruħi tal-ġimgħa li għaddiet ma stajniex waslulkom bħas-soltu dan il-programm biss kellna xi problemi tekniċi li ma kinux fil-kontroll tagħna u ma permettewniex illi nxandru dan il-programm tant mistenni minnkom bħal kull nhar ta' ħamis f'dan il-ħin. Fortunatament, il-problemi solvew, il-lejla nistabu lura ma'kom u ser nkunu għadin nitfaw ħarsitna lejn il-kampjonat BOV Premier li issa nistaw nejdu u wasal f'nofsu. Kif għadin taraw il-lejla miej fuq il-panel għandi żewġ kollegi illi tista' tgħid magħhom ser nitkellmu fuq diversi argumenti illi jitrattaw dan is-suġġett dawn huma Christian Muscat mill-Union Print u l-viċi editur ta' dan it-network kif ukoll assistent tal-produzzjoni ta' dan il-programm Mark Schembri li nixtieq nirringrazzja l-lejla u ġabhom ikunu magħna fuq dan il-programm. Jekk tridu tħallu xi domanda lill mistednin tagħna jew inkella tgħidu tagħkom fuq dak kollu li qed niddiskutu l-lejla, tistgħu tħallu dan fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna marbuta ma' dina ix-xandira tal-lejla li fi ovvjament se nkunu qegħdin niddiskutu il-kampjonat BOV Premier. Biss qabel xejn nagħtu naqra ħarsa lejn l-ewwel riżultati li kellna mill-UEFA Europa League u UEFA Europa Conference League fejn fuq ix-xaluk qegħdin taraw ir-riżultati tal-Europa League fuq il-lemin qegħdin taraw ir-riżultati Conference League fejn tidħol Europa League Lazio minkejja drota 2-2 kontra Porto ġew eliminati. L-Atalanta jagħmlu rebħa konvinċenti ta' 3-0 ġewwa Ateni fejn ukoll jispikka il-dopjetta emozjonanti illi jagħmel Ruslan Malinovski. Sevilla tilfu imma kwalifikaw filwaqt li fil-UEFA Europa Conference League tispikka ir-rebħa ta' Bodo Glimt fuq Celtic bl-iskor ta' 2-0. PSV miżmuma fid-draw ġewwa Tel Aviv imma kwalifikaw u l-Marsilja illi nistgħu ngħidu hekk kellhom rebħa oħra komda fl-Azerbajġan għal daqstant ukoll għaddew around li jmiss il-polots tagħhom jitilgħu għada biss min-naħa l-oħra bejn il-lejla għada fil-ħodu stennew diversi artikli minnant il-korrespondenti tagħna rigward dawn il-kompetizzjonijiet anki fej tidħol l-aġġornament tal-logħba tal-logħba tal-Champions League illi kellna f'nofs il-ġimgħa. Bħalissa bdew ukoll sensiela tal-logħbiet fosthom Napoli Barcellona u Rangers Borussia Dortmund mill-UEFA Europa League, Vitesse li fetħu l-iskor kontra Rapid Vienna 1-0 u mill-Premier League Wolves jiftħu l-iskor kontra Arsenal. Hwang Hee-chan jiskurja wara 10 minuti il-logħba tal-Emirates Stadium bħalissa tinsab fit-22 minuta. Mela, qabel ma nibdew nitkellmu mal-mistednin tagħna, ejja ħalli nagħtu naqra ħarsa lejn il-klassifika li għandna attwalment ukoll fil-BOV Premier League fejn għandna il-Hibernians l-ewwel b'40 punt, Floriana t-tieni b'39, Birkikar 34, Hamrun Spartans 28, Gżira United u Sirens 27, Gudja United 26, Valletta u Mosta 21, Balzan 20, Santa Lucia 16 u Slima Wanderers illi għandhom 11 punt. Din hija il-klassifika attwali illi għandna bħalissa fil-kampjonat BOV Premier League. U biex anke niftħu diskussjoni, Christian u Mark. L-għanet merħba lura fil-programm u grazzi tal-lejla edin ukoll mana.
xtaqtkom li tuni ftit l-ewwel impressjonijiet ta'kom rigward il-kampjonat sissa b'mod ġenerali. Kristjan naħseb trid tixel il-mikrofon. Jibda jien Antonello. Ok, fidejkom min irid jibda. Kampjonat li qed jiġi dominat minn Hibernians, però kif nafu hemm Floriana li qed ikollhom staġun ferm pożittiv. Hibernians li kif nafu sfaw meluba minn Birkirkara fl-aħħar sib li għadda, u ġifieri Floriana naqsu punt biss mill-leaders Hibernians. Minnaħa l-oħra hemm tim bħal-Gudja United, tim rivelazzjoni, emmexxi mill-coach Bravo Tejmi Kallef. U kolli dizappunta Valletta li għed jiddizappuntaw bil-kbir. U anka Balzan wara li kellhom wirjiet pozittivi, pero jillhom issa daw l-qalobit ma jirfu. Pero Valletta jekk hemm tim li veru dizappunta sa issa huwa dak ta' Valletta fej żgur li ma jkunx tim bi-storja glorjuża jista' jkun lilha fir-relegation pool. Da mingħajr ma nsemmu l-Slima Wanderers li jinsabu fl-aħħar post u jidru wkoll destinati l-istaġun ieħor jilagħbu fiċ-Challenge League. Mark? Minnati l-ewwel ħaġa nagħti l-attajba li s-segwaċi kollha ta' dan il-programm u grazzi miġdiet lilek Antonello li tajtni opportunità li nsemmi li aħni f'dan il-programm. Jiena il-kampjonat Malti li issa qabeż ftit il fuq minn nofsu niddiskrivih f'kelma waħda, bilanċ. Bilanċ għax finnata fuq tal-klassifika wara li għal xi żmien Hibernians dieru li se jiġru bil-kampjonat naqsu xi ftit ir-ritmu ċertu ammont ta' dross, 3 drojiet konsekuttivi fit-tieni round u ġiet anke l-ewwel telfa wara 18 logħba u l-Floriana minnaħa l-oħra qed ikollhom staġun kif qasew Christian brillanti dik finnata fuq tal-klassifika. Bad għandek it-taqtija għal post fl-Ewropa fejn għandek Birkirkara, Ħamrun, Gżira kollha din jiġildu għal postijiet fl-Ewropa. Għandek il-ġlieda għal min se jagħmilha fiċ-Championship pool, meta għandek it-timijiet ta' Gudja u Sirens. U anke Gudja Sirens u tim ieħor Gżira United ukoll. Gżira semmejthom, imma wkoll semmejthom qed jiġġieldu għal post narhom l-aktar li għandhom materjal li forsi jistgħu jagħtu sfida lit-timijiet ta' fuqhom, u mbagħad għandek il-partit isfel fejn kontra kull mistenni Valletta, Mosta li l-aħħar lobiet tiebu bil-bosta minn wara s-suq ta' trasferimenti ta' Jannar. U mbagħad sfortunatament għalihom l-iktar tim flimkien ma' Floriana rebaħ li jiksaw Malta qiegħed il-klassifika li jisu destinat ħanejt hekk. Jekk ma jiġrix xi miraklu sa fit-tielet round l-istaġun ieħor jilgħab fiċ-Challenge League. Tajjeb ukoll infakrukom illi sakemm nkunu għaddejjin fid-diskussjoni jekk ikun hemm xi bidla fl-iskor, sejrin nintellaw grafika żgħira li fiha wkoll tindika min ikun skur anke biex ma ninterrompux il-mistednin tagħna. Attwalment kif ukoll rajtu Barcellona fetħu l-iskor ġewwa Napoli bl-iskor ta' 1-0. Lura għad-diskussjoni u semmew sew minnaħa ta' Kristjan u sew minnaħa ta' Mark. Biss, Kristjan, d-darba xtaqt li l-programm nibdieħ b'żewġ timijiet li verament qed jissorprendu. Gudja United u Sirens illi tista' tgħid qed ħabtu l-bib għal post fiċ-Championship Pool. Kemm għandhom mertu l-idejat ġodda ta' Tejn Mikallef illi wkoll rebaħ il-coach ta' xar preċedenti u l-esperjenzi ta' Winston Muscat rispettivament għal din il-mixja pożittiva ta' dawn iż-żewġ timijiet sissa. Ekku, Antonello, kif diġà semmejt hemm Gudja United hemm mexxija mill-coach Tejn Mikallef, coach Bravo, coach Zazuh, ġie vvutat bħala l-coach il-motorsing coach tax-xara li Jannar meritatament. Minnaħa l-oħra Sirens imexxija mill-coach ta' esperjenza Winston Muscat qed ikollhom riżultati ferm pożittivi. Però speċjalment Gudja li qed logħba wara l-oħra kif kull punti
kontra temijiet iktar ikkwotati minnhom u ma tkun sorpriża li jilagħbu fiċ-Championship Pool. Anki bħal Sirens jiġifieri jistgħu ukoll jagħmluha fiċ-Championship Pool. Sirens niftakru li żewġ staġuni ilu kisbu r-raba' post biex kisbu post fil-UEFA Europa League. Waqt li fl-istaġun li għadda diżappuntaw, però minn dal-istaġun qed ikollhom staġun ferm pożittiv. Gaudia u Sirens team ftit jew wista l-istess livell narhom li jistgħu jagħmluha fiċ-Championship Pool kif għadna coaches ferm bravi, wieħed żagħżugħ ta' 36 sena ta' Mikallef Winston Muscat ftit ikbar ma' coach ta' esperjenza, it-tnej bravi li mhux sorpriża qed imexxu lil daw iż-żewġ timijiet rispettivi għas-suċċess. Mark, ħalli naqaf tita hawnhekk għax taqt tinsaqsik domanda fuq Tejn Mikallef. Tarah ma' xi tim prinċipali fil-futur? Jiena nemmen li iwa. L-ewwel ħaġa ħanieħu naqa' parentesi fl-istaġuni preċedenti huwa kien coach ta' Pembroke atleta Flow Division Challenge League. U diġà wera li huwa coach ta' kalibru. U jiena nemmen li bl-esperjenza li qed jakkwista ma' Gaudia, issa Gaudia mhumiex maqjusa fost l-iktar timijiet saħħithom li hemm fil-Premier, però wera li bil-materjal li kellu beda jġib ir-riżultati. U anke wara li għamel xi tokki fil-kampanja akkwisti ta' Jannar, it-tim issaħħaħ u minn hemm l'hemm qatt ma ħares lura. Fosthom ma ninsewx id-draw ma' Hibs, ġifieri wieħed minn dawk it-drawiet konsekuttivi li kisbu Hibs. Jiena fl-opinjoni tiegħi fuq Tejn jiena naħseb li mhux fi żmien bot ħafna li narawh jagħmilha ma' tim li jkun qed jiġġieled għall-unuri. U naraw wieħed mill-iktar coaches Maltin li fil-preżenti qed jipprometti. Niftakru li s-sena l-oħra Tejn Mikallef mexxa lil Pembroke kieku kollox kien spiċċa kif suppost għal-kampjonat Premier, però mbagħad m'għamluhiex għall-Premier minħabba l-każijiet tal-Covid u l-kampjonat kellu jispiċċa kif spiċċa. Però kif qal tajjeb Mark kieku dan mexxa lil Pembroke atleta għat-tragwar tal-kampjonat Premier u qed ikompli juri x'jisarraf mat-tim tal-Gaudia United. Mark, issa miegħek nixtieq nitkellem fuq tim ieħor li forsi ma stennejniex ħajkun hemm fuq iżda s'issa dejjem minn kampjonat mill-aktar eċċellenti qed nirreferi għat-tim ta' Floriana illi jinsabu fit-tieni post u ħanejdu hekk qegħdin iħabbtu l-bieb għal Hibernians. Taħseb illi bil-materjal li għandhom il-Greens jistgħu jisfidaw tal-Pagun qarab tal-kampjonat? Rigward Floriana, niftakar nisew ngħidlek Floriana dis-sena għandhom tim li ħajkunu hemm. Onestament personali ma kontx nemmen li ħajġildu għall-unuri, però nemmen li f'dan l-istadju li qegħdin issa tal-kampjonat ħajatu sfida qawwija lil Hibernians sal-aħħar nifs nemmen. Floriana jiena ma nħares lihom ngħid dan l-istaġun. Veru l-istaġun li għadda kien staġun diżappuntanti ferm għalihom, speċjalment fid-dawl li l-istaġun ta' qabel ġew inkurunati Champions issa mhux ħanidħol fil-mertu tagħha. Jiena nemmen li dak l-istaġun li saru Champions kienu tajbin, però Floriana ħares lihom mill-aħħar 4-5 snin dejjem kienu hemm daw bit-trofi, ħaddu Super Cup. Mbagħad lik, veru tgħid li l-istaġun li kien diżappuntanti. Niġu għal dan l-istaġun, jiena nemmen li l-coach Azzorri li għandu esperjenza vasta fis-Serje A niftakru sew ma' Catania, jekk minn is-Serje żball kien anke ma' Torino. Naħseb irnexxu li jazzekka il-players barranin li għandhom u għandhom players Maltin ta' stoffa bħal Jan Busuttil, bħal huwa Ryan Kamenzuli, dawk it-tnej iktar li qed jiġuni ġo moħħi bħalissa u ta' min jgħid li Floriana għandhom l-aqwa difiża fil-mument, kull ma qalet 15 goal inqas mill-leaders Hibernians li qalgħu 17.
U ta' min jgħid li l-aħħar disa logħbiet daw kienu bla telfa, 7 rebħiet u ġiex drojiet. Ġifieri dawn mhumiex hemm fuq kombinazzjoni u id-drojiet wieħed ġie ma' Ħamrun żgur u ieħor forsi tikkoreġini Antonello nafx tiftakarx ma' min, imma minn din l-istatistika li qed ngħid ċertissimu dwar din is-sekwenza. Jiena nemmen illi f'dal mument kif qegħdin huma għandhom iktar momentum u raġuni. Id-dwar kienu Hibernians fil-fatt, xejn b'xejn. Eżatt, ma' Hibs li jiena fl-opinjoni tiegħi dakinhar kienet waħda mill-prestazzjonijiet ta' Hibs u ma kienu. Penalty dubjus ma tajlhomx Appuntu konġej għalija kif qed jgħid Christian, naħseb li kellhom penalty li kien f'xift id-dubjus ma tajlhomx, li kieku rebħu dik il-logħba ma kienu jkunu serqu xejn. Ok, kollhom qegħdin l-ewwel post. U kieku qegħdin l-ewwel post u meta tmiem baqa' ġiex konfronti bejn Hibs u Floriana kollox qed jista' jiġri. Jiġifieri. U bħalissa li qed nammira fil-Furjana hija li mhumiex qed ipoġġu ħafna pressure jew għall-inqas minn barra mhux qed juruha meta riċentament anke smajt intervisti fuq stazzjonijiet lokali oħrajn tal-President u dirigenti oħra qishom mhumiex qed jagħmluha li l-enfasi hija lik, imma ċertament li qegħdin ġo dik il-pożizzjoni u anke wara l-akkwist anke ta' dak il-plejer li ġabu mill-Armenja, jiġifieri fost plejers oħra f'Jannar, plus li tiġa kellhom fil-bidu tas-sena ninsewx il-goaler Kitanov li wera wara goaler ta' klassi ħażni, ġi dawn huma kollha barranin li sejrin fl-opinjoni tiegħi tajjeb. Nemmen illi huma għad mebs għal kulħadd hu, jiġifieri. Li ġara fit-tieni round, Hibs naqsu naqra mill-pass huma baqgħu għaddejjin mod konsistenti. Issa jekk tiġi l-aħħar logħba tat-tieni round u Hibs jirbħu u jkun għad hemm il-marġini ta' punt li għad hemm issa jiġu erba' fuqhom. Li xorta mhumma xejn ta' meta jkun għad baqa' 5 logħbiet mit-tmiem. Biss darba ma rridux ninsew li il-punti mhumiex se jinqasmu fit-tielet fażi. Le, appuntu għalhekk qed ngħidlek il-punti mhumiex ħajnqasmu u ma ngħidu li kollox jieqbek sa l-aħħar logħba tat-tieni round li tintlaq fit-13 ta' Marzu. Jiġu 4 punti, veru nerġa' ngħid mhumiex ħafna ma mbagħad jiena nemmen nara kemm għall-Furjana u kemm għall-Hibs kull logħba minn issa sa tmiem hija finali, baqa' 8 finali jiena li jkunu. Fuq Hibs ħanitkellmu fit-tieni parti tal-programm. Xtaqt li però naraq din l-ewwel parti, Kristjan, tkellimna fuq Floriana, tkellimna fuq Gudja, nhar is-sibt ser jiltaqgħu kontra xulxin. X'inhija il-previżjoni tiegħek għal dan il-konfront li ser jintlab fis-sitta fit-Tony Mezzina Stadium ftit il-pass il-bot mill-istudio stana? Ovvjament Floriana jibdew favoriti li jiksbu 3 punti il-punti massimi, però minn kif għadna sa issa minn kif rajna fil-partiti preċedenti ma tkun sorpriża li Gudja jisir udro jew anke forsi joħorġu bil-punti massimi Gudja, ma noħodha xejn sorpriża. Floriana player per player huma aħjar, però kif semma tajjeb Matthew jekk il-marka anke jekk niddiskrivu tal-kampjonat il-kelma bilanċ. Gudja taw logħba l kulħadd ma serqu xejn mill-punti li rebħu ġifieri kienu kollha meritatissimi taħt il-gwida tal-coach Bravo, tejn mikallef, però Floriana niftakru ħajkunu mingħajr il-goaler Georgi Kitanov, ketchup l-aħħar partita minn flokku jilab il-goalkeeper ta' riserva Manuel Bartolo. Floriana players bħal kif għadna il-ħazni, semma tajjeb ma' ukoll Ryan Kamenzuli u Jan Buzzettil nsemmi wkoll il-Brandon Piper u wkoll il-Zekeri Kassar. Zekeri Kassar players żagħżugħ li qed ikollu staġun mill-aqwa fid-difiża tal-player bin-numru 5 Zekeri Kassar. Nara partita bilanċjata li jekk Gudja jirnexxilhom joħorġu bil-punti massimi ma tkunx ta' sorpriża, però nara li Floriana jibdew favoriti wkoll biex ikomplu jżammu l-pass mal-Liber Hibernian. U Mark biex nagħlqu wkoll l-ewwel parti bik. Il-fatt li Floriana ser jinżlu għal din il-logħba meta ġa se jkunu jafu r-riżultat tal-logħba Hibs Ħamrun li ser tkun qed tintlab fl-Istedju Nazzjonali fl-erba'. Taħseb li ser ikun ta' vantaġġ jew ta' pressjoni għal Greens?
Jiddependi x'ħajkun qed jiġi ġo ta' qali għax ngħidlek il-verità meta rajt il-kalendarju hekk qed ma nafx jekk hux il-ħibs jew inkella l-Furjana jekk għandhomx l-iktar pressjoni għax il-logħba tal-ħibs mal-Ħamrun mhijiex faċli minkejja l-mument xejn sabiħ tal-Ħamrun. Imma l-Ħamrun jieqfu l-Ħamrun bil-plejers li għandhom. Minna l-oħra l-Furjana għandhom logħba trika ħafna. Issa jekk ħibs jirbħu nemmen l-pressjoni ta' kollha fuq Furjana. Jekk il-ħibs jiġu dro jew saħansitra jitilfu, jiena nemmen li l-Furjana jħorġu bħal iljuni kontra l-Gudja biex jaħtfu l-ewwel post immedjatament. Għax jiena nemmen li huma jridu li tal-inqas sal-logħba diretta li insertat kif qed tiġi preċedentament kontra ħibs fl-aħħar logħba tat-tieni round ikunu huma minn fuq għax imbagħad jekk huma jkunu tiġa minn fuq u jirbħu dik il-logħba jew jiġu draw, ħadd kompli timlhom b'kuraġġ. Jiddependi ħafna minn x'ħajġ ta' qali sas-sitta nieqes kwart sas-sitta nieqes 10 ta' nhar is-sibt li ġej. Għax imbagħad eventwalment ta' xahar minuti wara tibda l-logħba l-oħra tagħhom. Grazzi Mark, imorru għal waqfa qasira ta' riklami l-intervista tkompli wara dawn. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Il-logħba popolari Gran Turismo 7 ser tagħlaq 25 sena u bħal dejjem Game Breaker ser jkun qed joffrilkom din il-logħba bl-aqwa prezzijiet li hemm fis-suq. Sew għal PlayStation 4 kif ukoll għal PlayStation 5 fejn tistgħu tixtru wkoll għal din il-pjattaforma il-logħba li tfakkar dan l-anniversarju partikolari għal €99. U jekk l-isport ma joċċalikom, idħlu fid-dinja tal-fantażija permezz tal-logħba Horizon Forbidden West. Din ukoll tistgħu issibuha fuq PlayStation 4 għal €65 u €69 għal PlayStation 5. Għalhekk ħodu vantaġġ minn dawn l-offerti u ixtru dawn il-logħbiet il-ġodda għal PlayStation mingħand Game Breaker. Game Breaker, l-aqwa logħb tal-PlayStation, Xbox u Switch. Għamilt it-te? Merħba lura għal-programm l-intervista, l-produzzjoni ta' diskussjoni l-Kamra Sportiva it-tella kull ġimgħa fejn il-lejla flimkien mal-kollegi Christian Muscat u Mark Xkembri sejrin niddiskutu il-kampjonat BOV Premier. Natu ħarsa lejn xi ftit aġġornamenti li għandna mill-logħbiet li hemm bħalissa għaddejjin madwar l-Ewropa. Europa League, Napoli 1, Barcellona 2. Ukoll rajna l-aġġornamenti tilajn fuq il-grafika, skużawni, matul il-programm sakemm konna qegħdin fil-waqfa pubbliċitarja Rangers fetħu l-iskor permezz ta' penalty ta' James Tavernier kontra Borussia Dortmund. Għaldaqstant Rangers hemmhekk ikomplu jissorprendu. Braga 1, Sheriff Tiraspol xejn, Betis xejn, Zenit xejn mill-Europa League. Mill-Conference League, Slavia Praga 1, Fenerbahce xejn, PAOK 1, Midtjylland xejn, Vitesse 2, Rapid Vienna xejn u Premier League Ingliż Arsenal xejn, Wolves 1. Matul il-diskussjoni qed ikollna bħalissa ma' Christian mill-Union Print u ma' Mark il-Viċi Editur tan-netwerk tagħna wkoll jekk ikun hemm xi tibdil fl-iskor tal-logħbiet Napoli Barcellona, Rangers Borussia Dortmund jew Arsenal Wolves aħna ser intellawhomkom u biex ukoll intom tkun tistgħu taraw l-aġġornamenti mingħajr ma ninterrompu il-flow tad-dibattitu. Bilħaq qabel ma ninsa, tinsewx tgħidu tagħkom fuq dak kollu li qed nitkellmu dwaru llejla, forsi għandkom xi domanda lil Chris jew lil Mark. Ukoll
fil-sezzjoni tal-kummenti li għanna posta miftuħa għalikom ma' Dina ix-Xandira. Biss, ħammorru lura diskussjoni issa u nixtieq li niftħu naqra id-dibattitu fuq naħseb l-ikbar żewġ delużjonijiet illi għandna fil-kampjonat sissa illi huma Hamrun Spartans u Valletta. Mark, ħanibda minnek darba. X'taħseb li huma raġunijiet wara din il-kriżi illi hemm fil-kamp ta' dawn iż-żewġ ġganti tal-futbol lokali? Ara, jiena għal-kemm qed li huma qegħdin fi kriżi, però ħanetkellem separatament kemm fuq Hamrun u mbagħad eventwalment wara fuq Valletta. Mela, Hamrun li huma champions kurrenti bdew bl-aspettattiva illi din is-sena jerġgħu jikkonfermaw dak il-kampjonat li rebħu s-sena l-oħra quddiem il-partitari għax pjan ta' Hamrun kif qal il-President tagħhom kien li jirbħu l-kampjonat fi żmien 3 snin, rebħu wara l-ewwel sena. Issa jiena naħseb kif nara minn barra illi il-pretensjonijiet tant kienu għoljin li saħansitra kważi għaw il-pressure fuqhom stess. Sewa, issa jiena ngħid li Hamrun huma vittmi tagħhom stess fis-sens. Is-sena l-oħra labu quddiem grounds vojta u aħna nafu kemm il-partitarji ta' Hamrun huma nies li sabiħ għall-futbol Malti li jkollok supporters hekk, però naħseb il-mbagħad kompli ta' anke pressjoni minn dak il-att illi għedin jitulaw ta' għali u għedin nistennaw issa li t-tim jirrekonferma ruħu. Jiena naħseb illi forsi mod mhux dirett, indirett. Il-fatt li ma labux fil-Champions League, sawa minħabba raġunijiet passati fuq xi affarijiet li kellhom pendenti mal-UEFA, naħseb li ma tantx għenithom u minn hemmhekk forsi żvijaw naqra tgħidli forsi kien għadu bildu tal-istaġun kollox seta' jsir. Barra minn hekk jiena m'iniex il-coach u ma nkunx fid-dressing room tal-Hamrun, però Hamrun għal Malta fl-opinjoni tiegħi fuq il-karta għandhom player bi player l-aqwa setta players. Issa bħal kull tim ieħor għax dirajni anke f'timijiet barranin. Sewwa, meta mhux billi jkollok il-plejers tajbin ħafna, tittara kif se tamalga magħhom. Issa, u jista' jagħti il-każ li din is-sena minkejja li prattikament baqgħu bil-bażi tas-sena l-oħra, xi raġuni oħra it-tim ma ħadimx. Forsi kien hemm plejers is-sena l-oħra dieru stilel u din is-sena naqsu ir-rendiment se taffettwat ukoll. Niftakru għal żmien twil fil-bidu tal-istaġun kienu mingħajr is-servizzi tal-kaptin tagħhom Matthew Gulajmir li sallum qiegħed jilgħab ma' Siena u jekk min issejjer żball telat li notifikazzjoni ftit tal-ħin ilu li llum Siena għandhom rekupero u ħajilab fil-Lega Pro Taljana u ġabu plejer Svizzeru minn floku li den li huwa tajb u anka skurja ma ovvjament issa jrid jaddatta dan għall-futbol Malti. U prezz ta' dan kollu ħalsu l-coach Mark Buttigieg għax imbagħad fl-aħħar mill-aħħar ma tistax biddel il-plejers u kif jiġri barra minn Malta waqgħet ħafna pressjoni fuq il-coach u bidlu l-coach. U issa ġabu lil-Branko Ninsevic. Branko Ninsevic. Fuq Ninsevic se nitkellmu żjed tard. Se nitkellmu tard. Ta' Kronika Siena tilfu 3-1 kontra Carrarese il-logħba li ntlabet fis-sitta. Issa, biex ma nżvijawx mill-argument, dik l-opinjoni tiegħi dwar Hamrun. Fuq Valletta ħan nitkellem mod ieħor. Bħal kull ħaġa oħra fil-ħajja, inkluż tim tal-futbol, tim li ikollu ċikli tiegħu. Issa, nafu li prattikament Valletta mindu fetaħ l-Istadium Nazzjonali fit-tmeninijiet naħseb kien l-iktar tim
tima u Malta ta' glorja tu l-aħħar prattikament li d-deċenji. Issa, ġara l-fatt li il-President li mill-2008 li law rebbahom ħafna onuri Viktor Xriħa għal raġunijiet tiegħu iddeċida li ma jkomplix u issa hemmhekk tiġi għandek l-ewwel intop. Mhux qed nitfa' del xejn ikraħ fuq il-President kurrenti tagħhom. Però huwa kien figura karizmatik ħafna għalihom li minn hekk tul l-aħħar żmien il-belt tilfu diversi players ta' stoffa. Jekk taqbad biss il-settur ta' wara, ġifieri bej goalkeeper u difiża, daw f'temp ta' sentej. Tilfu l-goaler Henry Bonello li fl-opinjoni tiegħi ġi sostitwit tajjeb ħafna minn Guarnoni. Jiena fl-opinjoni tiegħu naraħ goaler tajjeb, però fl-ħarġit ma tantx kellu xi prestazzjonijiet sbieħ, speċjalment kontra Hibernians. Għallina għuna Kristjan irċ jitkellemu fuq Valletta s-sambat fil-kas nerġaw nisimaw il-kelma tiegħek, Mark. Għadat nisma l-Mark tajjeb ħafna u naqbel ma dak kollu li qal. Riferi Ħamrun naħseb li kien hemm xi tip ta' pressjoni li ħassewa u kienet detrimentali għal-riżultati żgur li għalija wkoll naqbel ma' Mark li huwa l-aqwa team player bi player. Għandhom numru ta' nukleo tagħhom huma players ta' tim nazzjonali Malti. Rigward Valletta huwa diżappunt kbir ukoll tilfu l-karisma tal-President Viktor Xriħa, però mhux biss ġifieri tilfu d-difiża goalkeeper Henry Bonello, tilfu difensuri bħal l-difensur Joseph Zerafa. Fl-opinjoni tiegħi għandhom player wieħed li jagħmel id-differenza li huwa Ivan Kurjuric, dan fl-opinjoni tiegħi huwa wieħed mill-aqwa barrani f'pajjiżna. Valletta li però jinsabu f'dubi jekk hux ħejla fuq relegation pool jew le, ġifieri dan żgur ma jisqoqilhomx tim glorjuż bħal Valletta, però naraw xejn jkun il-futur għalihom. Ħamrun ukoll li dal-istaġun huma del tal-istaġun li għadda, players li fil-sena l-oħra għamlu differenza bħal Franklin Sazer u Jorge Eldon Suarez dis-sena huma biss del, ġifieri ftit li xi qed impressjonaw. Tilfu wkoll servizzi ta' Gulajmir li naqat ma' Siena, Ħamrun li issa tragward tagħhom huwa li jiksbu post fl-Ewropa għax il-fatt li jisfidaw għarrab tal-kampjonat nara li huwa kważi impossibbli. Mela, apparentement jidher li Mark kellu xi problemi ta' konnessjoni, nistennewh biex jerġa' eventwalment jidħol Kristjan, forsi nistgħu nkomplu naqra miegħek, però sakemm jerġa' jingħaqad magħna Mark fuq din id-darba żewġ coaches illi għandhom esperjenza kbira fil-Premier. Qed nirreferi għal Danilo Doncic u għal Branko Nisevic. Id-domanda hija sa fejn Doncic jista' jwassal il-belt u Nisevic jista' jwassal lil Ħamrun. Doncic kol nafu l-ex-player leġendarju ta' Valletta, riferi kol bħala coach mrabbaħ il-likma Valletta. Pero ma narax li jista' jwassalhom, il-coach ma nemmenx li jagħmel il-mirakli, riferi hemm nuqqasijiet fit-tim tal-belt, hemm nuqqas ta' players li tilfu li ma ġewx replacjati sew. Nara li forsi almenu Doncic jista' jwassal lil-Valletta li jevitaw ir-relegation pool. Minnaħa l-oħra Nisevic ma narax li jista' jwassalhom għal tal-kampjonat, nara li jista' jwassalhom għal post fl-Ewropa, ġifieri jiena nemmen li l-coach jagħmel differenza, però ma jagħmilx mirakli fl-aħħar mill-aħħar fil-pitch jilagħbu l-11 il-player. Però dawn huma żewġ coaches ta' stoffa, żewġ coaches ta' esperjenza, u nemmen li ħejkun qed jiswew mitqlu deb għal żewġ timijiet rispettivi. Mela, konna wkoll qed nippruvaw ndaħlu lura lil Mark fil-kollegament. Biss ħalli nibqgħu naqra żejra fuq Valletta. Jien personalment kont nistenna xi ħaġa aħjar minn dan it-tim għalkemm huwa tim ġdid, imma żgur mhux forsi huwa tim li għaddej naħseb minn forma diżastruża, Forma ferm diżappuntanti, ġifieri ma jisħoqlu żgur li jkun hekk, ġifieri dan nafu kif qal Mark tajjeb mis-snin 80 li jitlaw.
l-iktar tim li rebaħ onuri fil-futbol Malti, rebaħ dak kollu li għandu xof fil-futbol Malti. Tim bi-storja glorjuża. Però dis-sena ftit li xiet jimpressjonaw tilfu punti kontra timiet inqas kwotati minnu. Nerġa' ngħid li hemm plejer wieħed li fl-opinjoni tiegħi impressjona fost sħabu dan huwa l-Kroat. Ivan Kurjuric dal-plejer mill-aqwa plejer barrani, plejer Kroat, li fl-opinjoni tiegħi huwa wieħed mill-aqwa plejers barrani fil-kampjonat Globi Premier fil-preżent. Valletta li kif għadna jinsabu fuq ix-xifer li jilabu fir-relegation pools, żgur li ma jistħoqilhomx din dik l-istorja, però jridu jirbħu bil-fors imperattiv li jirbħu l-lobbiet li jmiss dak ukoll taħt il-gwida tal-coach Danilo Doncic. Esattament, fil-fatt l-ewwel logħba ta' Valletta ser tkun appuntu kontra Slima Wanderers nhar is-sibt li ġej. Nhar is-sibt li ġej fil-fatt ukoll qed nagħtu naqra ħarsa sakemm nerġgħu nippruvaw ndaħlu lil Mark fid-dibattitu. Il-lobit li għandna fit-tmiem il-ġimgħa huma Valletta Slima s-sibt fis-Satej f'Kordin, Hamrun Hibs fl-4 f'Taqali u Florjana Gudja fis-6 ġewwa Kordin. Il-ħadd mbagħad ikollna l-Birkikar kontra Santa Lucia ġewwa l-Stadium Nazzjonali, fit-Tony Mezzina Stadium, Balzan Sajrins fl-4 u Gżira United Mostar jalqu l-programm fis-6 appuntu ġewwa l-Hibs Ground. Mark Xkembri jidher li wkoll jerġa' jirritorna magħna. Nistennew ukoll il-Mark biex jingħaqad lura magħna. Mark, merħba lura. Niskuża ruħi kelli xi problemi tekniċi li ma kellix kontroll fuqhom. Apparentament il-problemi tekniċi jidher li qed iħabtuna, imma l-importanti li issa tinsab lura fostna. Mark, il-kumment tiegħek fuq il-kwistjoni Valletta li wkoll ġejt interrott. Fuq Valletta li konti qed ngħid li huwa l-iktar tim glorjus fl-aħħar 3 deċenji, prattikament mindu fetaħ l-Istadium Nazzjonali ta' Qali. Bħal kull ħaġa oħra fil-ħajja, anka tim tal-futbol jgħaddi mill-momenti sbieħ u koloħ tiegħu u kien hemm bidla fil-President. Issa, jiena ma jiena nalludi xejn, imma li titlef persuna ta' karizma għal-belt bħal huwa Viktor Xrieħa, bniedem li kien kapaċi jġib ħafna u ħafna nuri lejn il-kapitali, żgur illi hija top. Issa, kif qed ninnota jiena il-belt fl-aħħar sentejn tilfu ħafna pedin importanti. Forsi kien wasal iż-żmien tagħhom ukoll għax dana plejers jikbru u bħalma qed kont qed ngħid tilfu Henry Bonello li ġie sostitwit minn goalkeeper li fl-opinjoni tiegħi huwa tajjeb Guarnone, però ma tantx kellu reċentament prestazzjoni tajba. Fuq wara irtira Jonathan Caruana, Joseph Zerafa reċentament ingħaqad mal-Hibs. Min kien hemm Steve Borch telaq mal-Gżira eventwalment jgħid mal-Ħamru. Meta mbagħad tara biex dawn il-plejers ġew rimpjazzati fit-tim tal-Belt, s'issa qisu hemm dawn il-lakuni, ġifieri barra minn hekk kif qed nara jiena il-Belt fl-aħħar żminijiet anke minn riżultati li ttella tajjeb ħafna Anti Antonello fil-paġna tagħna Kamra Sportiva. Il-miners sejrin tajjeb ferm u dan juri illi qegħdin jixtu l-attenzjoni tagħhom iktar lejn iż-żgħar sabiex eventwalment daw ħajkbru ġibu esperjenza. Issa, di mhux ħassir millu malada, di trid ammont ta' snin. Jekk idealment ikollok plejers ta' esperjenza wkoll li jgħinuhom illi bħalissa naqqas dik met nara fit-tim tal-Belt għax ħaqta ftit il-Kurjuvic qas il-barranin ma tnarhom jikkonvinċu. Kurjuvic tajjeb ħafna. Kurjuvic l-aħjar bl-Irlanda. Imma anka dawk kważi nazzar dan ngħid, naħseb naqkel ma jibsa forsi supporters Belti ma tantx ħajdu pjaċir biha.
Mit-timijiet tal-Premier kważi ngħid illi il-Belt huma l-iktar tim fejn jidħlu barranin li rajthom kważi qed ibatu issa l-kampjonat ġie bilanċjat nemmen kif ġie bilanċjat bejn il-kbar u anke żgħar jekk tittgħidulhom timijiet kbar u żgħar għax fl-opinjoni tiegħi laqqas dik ma baqa'. Huwa jista' jkollok ammont ta' barranin u dawk qed iġibu bilanċ. U issa il-Belt ma tżekkawx dawk. Hemm il-problemi hu. Naqbel tiegħek Mark, tneħħel il-Kurjovic imma. Le, Kurjovic mill-ewwel qed Kurjovic huwa plejer tajjeb ħafna. Għamlu żmien il-Belt u li nara anke jbatu fejn għandhom xaqsmu striker ukoll. Issa, di hija logħba tal-paċenzja, nifhem lis-supporters tal-Belt imdorrin fl-unuri, imma da bħal kull tim ieħor sakemm tibni l-bażi tiegħek terġa' minn ġdid. Issa stalihom jekk jistaportux staġun nej jew tliet oħra hekk sakemm jikbru dal-plejers, inkella jerġgħu jaqilbu it-triq u jaraw li jerġgħu jġibu plejers għas-soffa. Biss jiena mlajat fil-kamp tal-Belt u fl-ebda kamp ta' tim ieħor la tal-Premier qas f'kampjonati oħra. Tittara l-finanzi li ma' finanzi sfortunatament wara l-pandemija ta' kull tim għandi nifhem li ħadu daqqa l-isfel u di mhux faċli tattira l-aqwa players u. U jiena nara xi ħaġa tajba li bdew din il-bażi għax jiena niftakar il-Belt fid-disajnijiet kellhom nukleju ta' players Maltin li kien is-sinsla tat-tim nazzjonali Malti hu. U jekk irnexxilhom jagħmlu hekk eżempju għandhom dak l-Albanis Sala huwa ġoli huwa tajjeb ħafna fis-sensiela kull pożizzjoni għax u dak titqis li dak għadu sallhom il-ġurnata jista' jilgħab mal-miners tal-Belt il-ħilu li ma jilagħbux. Ħaddu dawk il-plejers tal-Under 21 minn San Juan, Christian Gauci u anke l-attakkant it-tifel ta' Pawlu Zammit. Issa veru qegħdin hemm f'mument forsi mhux ideali, nittama anke l-ġid tal-karriera kalċistika tagħhom li nafrux. Qed jidħlu gradwalment u dak ikunu bażi għall-futur. Dejna bħal kwalunkwe ħaġa fil-ħajja, meta tkun hemm fuq tibda triq l-isfel, meta tkun l-isfel xi ftit jew issa tibda tdieha l fuq. U sfortunatament għal-jom il-Belt qegħdin l-hemm isfel. Nittama għax kull m'hemm 5 punti ma nixtieqx nara sorpriżi koroħ li jiġifieri ma nimmaġinax ta' diġà ħajkonna tim li qed imdendel sew u ma nixtieqx li ikun hemm tim ieħor li jiġi viċin dik is-sitwazzjoni. Ma sa fuq slima nitkellmu aktar il-qudiem fil-programm. Eżattament, għandna fil-fatt ukoll komplew tilejn iżjed aġġornamenti ta' min ukoll jieħu nota il-Barcellona li telaw għal 3-1 minn fuq kontra Napoli. U għandna wkoll messaġġ minn Antentnija Bela li qed jgħidilna li huwa kemm huwa kburi li huwa mill-Belt u li jżomm mal-Belt. Insellem il-Lentni wkoll u grazzi tal-li qiegħed isegwina. Mark, ħanibqa naqra miegħek, però għalissa. Għaliex issa li niftaħ naqra il-dibattitu fuq it-tim ta' Hibernians li bħalissa jinsab fuq quddiem u reċentement akkwistaw lil Hugo Vieira u l-midfielders Alvaro Muniz u Ali Diakite. Taħseb li permezz daw il-players ġodda Stefano Sanderra għandu skwadra kompluta biżżejjed biex iżom dan l-ewwel post sal-aħħar? Ara, jiena ngħidlek li ħasra li ġew lej tmiem il-kampanja ta' trasferimenti, meta l-Hibs kienu tiġa tilfu 6 punti fit-tliet drojiet u ma ġewx fil-bidu għax il-problema tal-Hibs mill-bidu tal-istaġun fl-opinjoni tiegħi jien kważi nista' ngħid li rajt kullu tal-Hibs dal-istaġun. Mill-bidu deret li ħatkun jisu m'hemmx ponta kif kien fl-antikka l-Zakkaw, iktar reċenti Gilmar u Taylor u dik Batobia li nemmen li Hugo Vieira qed jimlija tajjeb. Forsi plejer naqat ilma it-talent tiegħu hemmiet u għandu l-età kontri ma mhux xi plejer li nista' ngħidlu veteran laqqas. Jiena l-iktar plejer li oġobni mitli tal-ġab huwa Diakite
mela Diakite u l-midfielder liħor Alvaro Muniz pratikament ġew għax Hibs sfortunatament tilfu l-kapten Bjorn Christensen li kien il-mutur ta' nofs il-ground b'inġeri fit-tul u fl-opinjoni tiegħi l-onet Diakite u Muniz jilabu logħba differenti. Diakite nara aktar player robust li kisser l-azzjoni fl-opinjoni tiegħi. Muniz u naraħ player li għandu l-pass tajjeb, forsi kien naqra iktar veloċi, kien ikun aħjar. Jiena nemmen li dawn it-tliet akkwisti ħajseru jekk hux ħajwaslu lil Hibs tragward finali, ma nistax nitkellem ma nafx se jiġri biss. Nemmen li se jserħu ras il-coach Stefano Sanderra illi l-għażla fuq il-bankina mhix limitata u jekk verament inti trid tiġġieled għall-kampjonat li issa kif ġiet tiġġieled sal-aħħar nifs kif ġiet, ħajdur fuq il-players ħajkun fuq il-bankina u jgħid jien għandi iktar għażliet x'nagħmel. U nemmen illi daqqatejt sejtuh żgur. Di tal-barranin ta' daw il-ġiex akkwisti, jiena nemmen inti semmejt 3 players tal-Hibs li ħadu li huwa minnu. Però ma ninsewx. Player barrani ieħor li dan il-bidu tal-istaġun ftit li xejn rajnieh mal-Hibs li huwa Dos Anjos. Dos Anjos bejn injuries, bejn sfortunatament keċċijiet ftit derb u jaf ikun pedina għal-kumplament tal-istaġun. Dina ġabet il-lussu illi anka eżempju l-aħħar partita il-Hibs kellhom iħallu lil-goalkeeper li fl-opinjoni tiegħi qiegħda dmiru sewwa fl-parti tal-istaġun l-Ibrahim Konja laqqas seta' jkun magħżul minħabba ir-regoli tal-MFA li jimpedu xtiju kemm ikollok players barranin. Jiġifieri il-coach għandu materjal, issa x'se jiġri minn issa li hemm jiena nemmen Hibs iridu jżidu iktar il-moral. Kien hemm ir-rebħa sabiħa kontra Valletta, però mbagħad ġiet telfa kontra Birkirkara. Li xorta kontra Birkirkara jiena ma ngħidx li kienet prestazzjoni ħażina. Jiġifieri da ovvjament jekk ħataqla gow, żbalji għax ikunu ġew. Però jiena meta inti titlef kontra konkurrent dirett tiegħek mhix tmiem mid-dinja, jien iktar jiddispjaċini nara dawk id-drojiet kontra timijiet inqas ikkwotati, però nerġa' ngħid ma trid tissottovaluta lil ħadd għax il-kampjonat huwa bilanċjat u rajna Santa Lucia ġew Roma l-Hibs eventwalment rebħu lil-Belt, ġifieri il-Gudja biex rebħulhom il-Hibs kellhom jistennew sa wara 90 minuta skorruti fil-ġiex logħbiet tal-kampjonat li labu kemm fl-round u anke fit-tieni round u anke jiġifieri għalhekk jiena deskrivejt il-logħba li ħajkollhom il-Furjana nhar issib bħala waħda triki għax il-Gudja żgur mhux ħajċeduha jekk jafu li qegħdin b'ċans li jmorru ġo championship pool, huwa da tbaqa' l-lob għax da jekk fuq jirbħu ma mmorx fuq Gudja. Jiena naħseb illi materjal hemm issa ikun xi ħaġa sabiħa li Hibs żgur li kieku jiġi l-kampjonat feluq il-100 sena, imma da titilab logħba u għad baqa' ħafna għax dana jafu hemm parti l-fortuna, però jiena ma nwaħħax biss fil-fortuna, mbagħad għandek l-injuries, għandek is-sospensjonijiet, għadnet ngħixu għalkemm naqset ħafna fostna Malta l-Covid, ġiri da kollox jista' jiġri u kollox huwa suġġett kif anke it-tim ikun fil-ġurnata mbagħad. Kristjan, nixtieq li issa nitkellmu ftit dwar it-tim ta' Birkirkara li iva taw l-ewwel telfa lil Hibernians, is-sibt li għadda iżda fejn tidħol klassifika għadhom ftit lura mill-koppja Hibs Florjana li bħalissa qed imexxu din l-istess gradwatorja. Realistikament, kemm taħseb li l-Stripes jistgħu jerġgħu jitlu fit-taqtija għal-rebħ tal-kampjonat?
Nemmen li Iva jena, nemmen li forse m'għandhomx ċans daqs Hibernians u Floriana, pero nemmen ħafna fit-tim kumpat tagħhom immexxi mill-coach Andre Paus. Għandhom players Maltin ferm tajbin bħal Luke Montebello u kol Kane Attart u oħrajn. Rifiri meċċi mill-President Michael Valencia, nemmen li dat-tim dis-sena tikun veru tajb formidabli. U kol il-goalkeeper Amara Silla li qed jaqdihom ferm tajb wara li weġġa l-goalkeeper Portugiż Daniel Marcio Fernandez, dal-goalkeeper Silla veru daħal f'postu qed jaqdi verament mirietu tajjeb. Nara li kifat, forsi ma narawx li għandhom ċans daqs Hibernians u Floriana, pero memx distak daqs kbir minn magħhom, u nara li kapaċi, pero jridu jirfullu bit li ġejjin, u mbagħad nara li jistgħu joffru oppożizzjoni dejjem rep tal-kampjonat. Mark, l-aħħar domanda ser tkun għalik, u issa ħan nitkellmu fuq tim ieħor li ħadd ma stenna li se jkun fil-pożizzjoni prekarja li jinsabu fija bħalissa qed nirreferi għal Sliema Wanderers li iva rkupraw diversi punti iżda għadhom ankrati fih il-klassifika. F'jannar għamlu diversi akkwisti bħal Amadou Samb u Matteo Pecciollo kif ukoll ftit tal-ġimgħa ilu ħabbru lil Oliver Spiteri, coach ta' esperjenza kbira fil-kampjonat bio fil-Premier fil-tmexxija teknika tat-tim. Dawn it-tlet elementi permezz tagħhom taħseb li Sliema finalment jirnexxilhom isalvaw? Ara, jekk jiena ħares lejha mill-lenti ta' persuna li nsegwi l-futbol Malti prattikament kull tmiem il-ġimgħa sewwa qatt Vonja minix partitarju ta' Sliema, qatt ma nkun nixtieq tim glorjus bħal huwa Sliema li jinżel kategorija. Issa, dik kif inħares li għamil punto di vista ta' partitarju, x'inhi jiġri ground hija storja oħra. Sliema wara daw l-akkwisti li għamil li semmejt tajjeb inti, għamlu ġiex rebħiet konsekuttivi. Biss dal-aħħar l-lobit reġgħu dieru li naqslu u tilfu konfront dirett kontra Mosta li xejn ma jagura tajjeb u d-distak kull ma jmur bejn Sliema u t-timijiet ta' fuqhom qiegħed jikber. Għax jiena koraġini jekk qed ngħid ħaġa żbaljata, ma nafx hekk hux it-tielet tim mill-aħħar irid jilgħab il-playoff kontra t-tim ta' Challenge League. Minix ċert 100% dik fuq f'dan l-istaġun. Minix ċert jekk hux ħadd tkun hemm dal-istaġun minħabba li l-kampjonatijiet bitna xil-tim u rrid jiġi b'14. Jiġifieri jekk Sliema ħajtilfu ġiex logħbiet oħra, jiena qed nara li diffiċilissima li jsalvaw. U jiena bajt ngħid illi Sliema ma jinżlux, però wara Mosta il-lot telfa mal-Mosta immutawni u ma nixtieqhomx nerġa' ngħid wara 35 sena jinżlu. U ħanejt għalfejn di u mhux di ma tapplikax biss għall-futbol Malti. Di ġrat l-Italja meta waqgħu Milan u Juventus fil-passat, ġrat meta fil-Portugal waqgħu Boa Vista, ma waqgħu Ferencvaros l-Ungerija, waqgħu ir-River Plate. Meta tejm jaqa' mhix mbagħad ħadd tkun faċli mill-ewwel jerġa' jibda jibni. Jiġifieri jiena nawguralhom li jdawru r-rotta kemm jista' jkun millum għal-għada, però onestament qed nara diffiċli f'dan l-istadju. Għax issa kull logħba lihom kif qed il-kliem ta' fuq li hija finali, l-istess ħaġa isfel, jiġifieri daw. Jridu jerġgħu jilagħbu ma' Mosta, ma' Santa Luċija. Kienu sfortunati Sliema wkoll taf momenti minnhom għax eżempju tilfu l-Kerċo b'inġeri. Mark, mikkonfermajt forse skużani, m'hemmx playoff fil-fatt, m'hemmx playoff. Għalhekk qed minix ċert għax Deli li hemm xi staġun li dan istaġun mhux ħajkun hemm, għalhekk semmejta ġifieri dik biex kompletax għalihom ħadd kompli tikkomprometti l-affarijiet, ġifieri għax jiena bejnhom u bejn Balzan veru kull m'hemm 8 punti u Balzan dik oħra xejn huma sajrin tajjeb, mbagħad hemm il-Belt b'21 u għalhekk anke daħħalt il-Belt qed nittama ma narax xi sorpriża kera li ma nimmaġinax.
Imma fuq Sliema jekk mhux jagħmlu xi rank ta' tliet logħbiet wara xulxin bi tliet rebħiet. Ma nafx kif ħadd tispiċċa. Għamlu għax rebħu żewġ rebħiet konsekuttivi mbagħad imma tilfu. Għalihom kellhom dik it-telfa fuq il-mejda, issa minix ħanidħol ġara ma ġarax minħabba dik il-logħba mal-belt li komplet twaqqalhom il-moral għax kieku għandhom dawk it-tliet punti f'idejhom l-istorja misfelija storja oħra totali. U nhar is-sibt fil-fatt Valletta ma ħajiltaqgħu kontra xulxin. Żewġ timiet li mhux għaddejjin minn forma tajba Kristjan. X'tipprevedi fuq din logħba? Le erġaj li ma logħba? Valletta Sliema. Valletta Sliema, hija rebħa imperattiva żewġ timijiet, jiġifieri għal Valletta ma jistgħux jaffordjaw telfa, Sliema Wanderers minn naħa l-oħra wkoll ma jistgħux jaffordjaw telfa. Dan il-konfront sa ftit ta' snin ilu kien ikun forsi biex jiċċelenġew għal-lik jew għal xi tazza l-FA Trophy hekk dis-sena qegħdin lejn naħat isfel tal-klassifika. Però rebħa hija imperattiva għal żewġ timijiet. Valletta biex jitejbu il-fini tal-klassifika tagħhom Sliema biex jinqalgħu mill-aħħar post, però ngħid bħal Mark għalija telfa kontra Mossa kienet dwarda jew nemmen li Sliema sfortunatament wara tant snin mill-84 minn 1984. 35 sena ilhom ma jaqgħu. Mit-82-83. Mit-82 destinati li staġuni ħor jilagħbu fiċ-Challenge League. Issa futbol Malti, però dik hija r-realtà u ma nistgħux nieħbew minnha. Issa xi ħaġa oħra fuq Valletta biex kompleturi l-kriżi profonda li qegħdin fiha, il-Belt għamlu draw 3,000 draw u 4,000. L-għonet huwa rekord għat-tim tal-Belt qatt ma kien li tilef 4 logħbiet wara xulxin. U dan kważi tilfu l-lob kollu ta' round. Iġi literalment kważi jagħmlu kif għamlu Sliema fl-ewwel round. Eżatt. Għax il-Belt fil-verità l-logħba ma' Sliema tilfuha fil-ground, issa għalfejn ta' klassifika mhix tidher, ara kemm kienet tkun ara għalihom li kieku ma ġarax li ġara fuq il-mejda, ma jiena dawk l-affarijiet m'iniex ħanidħol fihom. Issa r-riżultati juri rebħa l-Belt. Sewa wis, grazzi sew lill-Kristjan u sew lill-Mark tal-li l-lejla ċċattajtu li tinaqdu magħna u grazzi wkoll tmur lill-sponsors tagħna illi huma Beauty Wisdom u Game Breaker. Mark, qabel ma nara wkoll nixtieq nieħu l-okkażjoni biex pubblikament nirringrazzjak tax-xogħol siwi illi qed tagħmel għal dan il-programm ġimgħa wara ġimgħa jiena u Mark dejjem nikkonfrontaw l-idejat tagħna fuq it-temi li se jkollna qudiemna, nfasslu il-programmi futuri u jekk l-intervista saret wieħed mill-aktar programm li segwita fuq l-internet, naħseb li inti għandek ukoll mertu għax anki wkoll ikollok idejat tajbin ħafna li dejjem ikunu ta' spalla għal ħsibijiet li jiena għandi biex dan il-programm iżom mill-ftit li nistaw u mill-ħafna limitazzjonijiet li għanna level mill-iktar oli. Jiena nirringrazzjak pubblikament, jiġifieri l-għonet tal-ispazju anke tal-fiduċja tiegħek fija. Nixtieq ngħin iktar, mhux ħanikdiblek imma ġieli nitkellem miegħek fuq affarijiet personali, jiġifieri il-ħin huwa naqa' limitat, imma fil-limitazzjonijiet tiegħi inkluż il-lejla x'eżempju li qed ħaltu fil-programm eżatt wara li mort training personali, illi minn hawn kan nixtieq pubblikament nirringrazzja lil Christian li kien se jagħtini opportunità wkoll f'artikli tiegħu fuq ġurnal lokali tiegħu. Imma kont dak iż-żmien imweġġa u ma xtaqx ġifieri nagħmilha mak il-bambinieriet il-qudiem. Nerġgħu nitkellmu għax gradwalment. Ħadd gost ħafna, ġifieri proset lilkom għalkemm forsi ma narkomx dejjem il-ground dejna l-ġurnalisti u hekk, imma impressjonat kemm insegwu l-futbol. Bqajt impressjonat kemm insegwu mill-qrib l-ismijiet tal-plejers u. Fimni t-tim favoriti tiegħu Malta ma nitlifx l-logħba, imma mbagħad insegwu anke bit-televiżjoni ġifieri l-logħbiet li jkunu għaddejjin u permezz ta' apps, ġifieri u kif Antonello nħabtu l-idea tagħna bejnietna. Ġifieri. Eżattament. Antonello, il-bib tiegħi dejjem miftuħ ikollok bżonn biex nerġa' kommissi dan bil-qalb kollha. Le bil-qalb kollha. U keep it up it-tnejn li intom inti kemm minna tal-paġna u li ieħor bl-artikli li jtella fil-gazzetta lokali
pratikament kull ġimgħa xi intervisti u hekk ma' nies differenti biex tiskanta kemm titgħallem kemm hawn sports differenti u aħna l-Maltin minkejja ċokontana kemm hawn nies li ivarjaw fl-isports. Xi kultant naqqas temmen għax tibda taħseb futbol biss, imma mhux futbol biss, tiskanta. Hemm diversi sport ieħor fil-fatt ukoll Kristina wkoll kemm il-darba kellna bżonn xi assistenza fuq futbol lokali jiena wkoll Volderi. Grazzi lilek Chris mingħajr ma ninsew Mark ovvjament it-tim kollu tagħna kompost minn James Side, Wayne McAuliffe, Daisy Tabone u wkoll fejn jidħol riklamar Emanuel Cardona. L-intervista territorna l-ġimgħa d-dieħla fejn din id-darba ser nitkellmu fuq il-futbol Ingliż. Ser nitkellmu fuq derbi ta' Manchester li ser jara mhux biss lil Manchester City u Manchester United involuti fl-azzjoni, iżda wkoll il-Liverpool bħala spettaturi interessati għal dan il-konfront. Fil-ġranet li ġejjin, minn barra li jirritornaw is-soltu rubriki dedikati lil futbol lokali li fost il-ġimgħa ma stajniex intellaw minħabba żjara li kelli f'Milano, il-Kamra Sportiva ser tkompli tpoġġi ħarsita fuq l-ewwel testijiet tal-Formula 1 li bħalissa ngħaddejjin ġewwa Barcellona. Parentesi żgħira għandna pjan li nagħmlu żewġ programmi ta' preview fuq il-Formula 1, wieħed li jitratta t-timijiet Ingliżi u li ieħor ftit ġranet biss qabel ma jibda l-kampjonat partitarji ta' Mercedes, Red Bull u Ferrari. U kif ukoll fejn jidħlu d-darts fit-tmiem il-ġimgħa jkollna l-ewwel turnament Ewropew għal din is-sena l-Open Internazzjonali li ser isir ġewwa Riesa fil-Ġermanja. L-ġurnament ukoll fuq dan it-turnament ikomplu. Barra minn hekk ikollna rubriki fuq it-tazzi Ewropej, Serie A, Premier League u nippruvaw niġu naqra up to date ukoll fis-sitwazzjoni fejn jidħlu l-kampjonati taż-żgħażagħ. Jekk ilħaqtu l-programm minn issa tinkwitawx madwar sija u nofs oħra dan ser ikun disponibbli fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube għal daqstant tinsewx tarawna hemmhekk ukoll u tafsu subscribe biex ma titilfux il-kontenut li qegħdin intellaw fuq dan l-istazzjon ta' YouTube minn ħin għal ieħor għada wkoll għal ħabta tal-11 ikollna l-analiżi tal-logħba Genova Inter mis-Serje Taljana. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jiena Antonello Bela ma tfadalli xejn x'ngħidilkom li f'grazzi tal-li segwejtuna l-lejla u l-lejl it-tajjeb. L-intervista ġiet inwassla lilkom minn Beauty Wisdom u Game Breaker.